niġġieled dan it-tabu li jeżisti fis-soċjetà tagħna rigward dan is-suġġett u nesprimi kif sitwazzjoni diffiċli jistgħu jinqalgħu lil kulħadd, inklużin. Wieħed m'għandux jistħijajt li jkun għaddej minn mument diffiċli fir-rigward tas-saħħa mentali tiegħu. Għaldaqstant il-Workers Union ħasset li hemm bżonn nuru li aħna bħala organizzazzjoni lesti nagħtu s-sapport tagħna kif anke ngħata lili lil min ikun jinsab f'diffikultà. Aħna hawnhekk maħniex il-professjonisti f'dan il-qasam, iżda hawnhekk ser nofru sapport u nigwidaw lill-individwu lejn il-professjonist illi jista' jgħinu aħjar. Ovvjament dan is-sapport jingħata fuq bażi volontarja u ma ħanobligaw il-ħadd. Din il-politika ser isservi ta' mudell sabiex fin-negozjati tagħna nkunu nistgħu nimplementawha fuq postijiet ta' xogħlijiet oħra. L-intenzjoni tagħna hija li narfu lill-membri tagħna li f'sitwazzjonijiet fejn tidħol is-saħħa mentali huma mhux ser ikunu weħidhom. Iżda ser ikollhom lill-General Workers Union u l-affiljati tagħha li lesti jilqawhom u jisna' xogħolna huwa dejjem mal-membri tagħna fuq il-post tax-xogħol u naħseb tajjeb illi nieħdu ħsieb il-ħaddiema, shop stewards tagħna, aħna segretarji għaliex meta il-union qalet illi ħadd imbarka fuq dan il-policy rigward is-saħħa mentali. Jien naħseb bħal illi ħan jieħdu ħsieb il-membri tagħha fis-sens. Jiena llum anke bħala segretarju nitla konferenzi barra rigward is-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol. Però li hemm differenza fiha din il-policy illi rridu nieħdu ħsieb lil nafusna wkoll. Għal xiex ħanita. Ix-xogħol tagħna aħna huwa mal-membri, mal-ħaddiema sħabna. U jiġu għandna aħna il-membri għax ikollhom problema. Jiġifieri hija kontinwa. Jekk mhux se jkollhom problema ftit jiġu għandna aħna. Mela allura aħna nisimgħu ta' dak tal-ieħor, tistgħu immaġinaw x'bagaljer kollna problemi. Il-Workers Union sa tkun tista' tippromovi tissalvagwardja mod pożittiv is-saħħa mentali tal-impjegati tagħha, l-uffiċjali eletti u l-membri. Din il-politika sa tkun ikkomunikata mal-ħaddiema kollha sabiex jifhmu li Workers Union lesta li tisma' mingħajr ma tiġġudika lill-individwu li jkun għaddej xi diffikultà f'dan il-qasam. Il-Workers Union tirrikonoxxi l-kapaċità bħala organizzazzjoni li sabiex tilħaq l-għanijiet tagħha tiddependi fuq is-saħħa, livell u kwalità ta' ħajja tal-uffiċjali eletti u l-impjegati kollha. Għaldaqstant, il-Workers Union tifhem u tappoġġja rappreżentanti li l-impjegati kollha tagħha din tista' tiksbu billi kulħadd jaħdem bħala tim, nifhmu l-ambjent ta' madwarna, nifhmu dak li jagħtina s-saħħa u d-djufija tagħna filwaqt li naġixxu mod pożittiv lehom. Għal 20 sena sħaħ jiena ħdimt fit-taqsima forensika. Naħseb bħalma tafu, naħseb li segwejtu l-aħbarijiet, meta tinfetaħ inkjesta maġisterjali attendu tal-forensika, jsir l-aċċess u tinġabar l-evidenza. Is-Sur Bondin Kendrick l-ewwel qalilna kemm hija tabu illi nitkellmu dwar is-saħħa mentali. Però l-ar xenarju li jista' jiġi huwa kulħadd jaf li huwa suwiċid. Id-dokument hemm fid-dokument indikatur tal-problemi tas-saħħa mentali. U waħda mill-indikaturi huwa riżultati foqra fuq il-post tax-xogħol. Ħbieb, meta ninnotaw dawn l-affarijiet illum għall-grazzja t'Alla ħarsu lejh tad-dokument, mhux talli nħeġġitkom li tivvutaw għalih, però ħudu ħsieb li nosservawh. Għaldaqstant inħeġġitkom tivvutaw favur. Fost ħafna oħrajn li jekk ma jkunux kontrollati jistgħu jaffettwaw is-saħħa mentali. Jien kelli l-għażla li naċċetta jekk nagħmilx dan l-ispiċ jew le, iżda kemm hawn ħaddiema li m'għandhomx għażla fuq il-livell ta' stress ħafna akbar li ta' kuljum għal ħinijiet twal qegħdin jesperjenzaw fuq il-post tax-xogħol. Tip ta' mart ieħor, is-saħħa mentali tista' wkoll tiġi mfejqa b'kura speċjalizzata u speċifika. Ovvjament dejjem nażlu li prevention is better than cure. Jekk konna post tax-xogħol adekwat nistgħu nevitaw li persuna tidħol fi problemi ta' saħħa mentali. Mart mentali jista' jkun ġenetiku. Iżda jista' jkun ukoll riżultat ta' stil ta' ħajja stressanti li wieħed ikun qiegħed jgħix. B'xorta ħażina, illum il-ġurnata qegħdin ngħixu fi żmien fejn il-valur tal-flus li qed jingħata importanza kbira li xi minn daqqiet saħansitra aktar importanti mis-saħħa tal-ħaddiem. Dan jidher ċar mill-ammont ta' sigħat twal li wieħed ikollu jaħdem biex jgħix ħajja komda.
kif ukoll mill-miri sorjali li l-ħaddiem mistenni li jilħaq. Postijiet ta' xogħol x'qed jiġri eżatt, għax meta jċempillek rappreżentant ma jgħidlekx l-affarijiet kollha. U dejna naraw kif nistgħu naddottaw politika hekk. Tkellimna ma' Richmond Foundation u hawnhekk nixtieq nirringrazzjahom ta' din il-politika. Dejna nfassluha, tkellimna ma' diversi esperti, tkellimna wkoll ma' employers biex naraw x'qed jagħmlu, best practices, u bdejna nfasslu politika għal Workers Union dwar is-saħħa mentali, kemm aħna bħala uffiċjali u kemm għal membri tagħna kif nistgħu nimxu. Għax aħna ma jistax ikun li jkollok nies bħalma semma Teo li forsi ikun hemm xi ħaġa inti ma tarax, forsi jiena bħala segretarju ġenerali inkun qed niddefendi ħejju ngħidu għamel sforz aħdem iżjed biex qed tagħmel ħafna żbalji u jien ma nkunx naf. U ridna li nagħmlu politika tagħna imma mhux nifqu nagħmlu politika biss. Fil-fatt qegħdin ngħidu x'inhuma x'għandu jkun it-taħriġ. Fil-fatt mhux dil-ġimgħa, il-ġimgħa tad-diela l-aħħar ġimgħa ta' Ottubru. Ħanibdew taħriġ għall-uffiċjali tagħna biex nitgħallmu narfu daw is-sinjali. Għax anke aħna jeħtieġ li nitgħallmu dan is-suġġett u nindirizzaw iżjed u hawnhekk hawn il-politiċi nistiedinhom li din għamluha xi ħaġa nazzjonali għax hawn verament il-ħtieġa fil-postijiet tax-xogħol tagħna. L-ekonomija globalizzata kif inhi qed tagħmel pressjoni fuq kulħadd u fil-fatt qed joħroġ slogan bħalissa everyone needs to disconnect. Il-mobile, il-bieraħ waqt li konna din nistennew biex nidħlu programm, kulħadd għaddej fuq il-mobile min jibgħat l-email, min jirrispondi messaġġ. U dik hija l-ħajja li din ngħixu. Kemm fil-grupp tas-segretarji, kemm fl-eżekuttivi, kemm fil-kunsill, approvajna daw il-bidliet. U llum għal-bieraħ nerġa' nħeġġiġkom biex tapprovaw dan, biex nimxu l-qudiem, biex il-politika li dejjem ħaddanna minn żmien reġim l-ugwaljanza mhux biss inħadnuha imma nagħmluha xi ħaġa li naħdmu biha l-ħin kollu, kuljum. Nirringrazzjakom.